L-akom l-ural flusek għadna kif konnet nitkelmu dwar rizultati finanzjari ta' GoPLC, sajmis nitkelmu fuq rizultati finanzjari ta' kumpaniju ħrakota ta' fuq l-borza ta' Malta Tinjemal, it-tini mis was għana għasur Edwin Borġ kap-ezekutif ta' Tinjamal PLC. Edwin n l-ekon il-ekal program. n li l Edwin, għabel nibdew nitkelmu fuq il-rizultati finanzjarji tal-kumpanija, forse f f -i -i t fti ftit dwar fiex jikonsisti n l-lini tal-kumpanija t -injamal? Eh, Il-kumpanija il ta'na għana t-opera biznis relativament sempliċi, či, nikoletti ġifiri t-injamal PLC, jassit ta' The Point Shopping Mall u l car park jow u t-manegġjax. Ġifiri pal-attivitajiet namlu t-nejn principali, jem l-attivitajiet l-kumpanija tikri postijiet li retailers mm -hmm. li u tiġbor il-kirjiet li huwa l-introjtu tal-kumpanija minn dik l-attività u hemm l-attività l-oħra li hija center management. Jiġifieri nagħmlu marketing biex jiġu iktar nies, hemmhekk nżommu l-post nadif, nagħmlu l-maintenance, sikurtaw saħħa, insomma, u dat daw it-tip ta' affarijiet. Issa, il-sena 2022 warra il-snin tal-Covid biex nejdu rġet profdit fi diġodda ġodda għal-negozju, partikolarment fis settur tal beħ l-imnut kifet nitkelmu li operaw fil-klienti tal-kumpanija t-injemal. Forsi tajdin naftid dwar dan? Eħe, kienem numru ta' fatturi li affettwaw il-xol tal-retailers, ovjament warra sentin ta, ta' pandemija, kienem ċertu bidlit. Em, Waħda prinċipali kienet l-inflazzjoni ġifiri across the board fi dinja kolla. is-setturi <totipans> kolla Iva, ekku. Il-prezzijiet il kważi ta' kollox bdew jolew sewwa, speċjalment dawk tal-loġistiks, ġifiri biex ix-xogħol jiġi għandi retailers, dak il-prezzijiet qolew immens, u anki dawn affettwaw il-prezzijiet il tal-prodott innifsu. Kien <totipans> hemm retailers li assorbew kemm setgħu minn dawn l-increases tal-inflazzjoni, tal Qartu, li, partu min jaddi jaddi ant, -consumma -consumma u kienem fċertu okkazjonijiet li ovjament dak il-prezz kellu jaddi għaddi konsumatur. Ġifieri l għaddi kienet kienet prinċipali, però kien hemm affarijiet oħra, ġifieri kif qed ngħidlek, Loġistikament, ħafna retailers retailers il-perjodu kienu qed għaddi biex jirċievu l għaddi tagħhom fil kwantità li ordnaw u fi żmien li kienu għaddi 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 tal tas Kien Kenen problema uħra li għadna t-neġu għaw kol tal-resursi tal umani. Min minn jahden fil-retail għandu problema kbira biex i-replace għan u biex iġibniz ġodda meta ta' jikuna t il-biznis t-jog. Dinja problema ongoing u s-s-sada as we speak today. Um, l-axar problema li li iġte l-axar challenge li l-iġte għal sena 2022 li għetni rapporta u fuqa kien il-turizmu għal okay. minn numri kienu b'daw jirpiljaw għara s-sentej tal-pandemija tal xorta il-turist liġi ma nefax daw kil flus għara -war, s-sentej <laughs> pandemik ma nefaċ daw kil flus ta' s-soltu għat li kienu n-holideja u għekku dik fil-numri -fil għbar ta' turist liġu Malta jikoll <laughs> effett fuq il-beħ tal-inkwirini ta' Issa fil-2022 il-kumpanja ir-reġistrat tżida fil-profitti għara t-taxxa minn 2.8 miljon euro fil-2022 uh, għal 3.7 miljon euro fil-2022. Għara, kifet principarjament fil-2020 u fil-2021 kienem zoċ lockdowns fuq il-retail, it-nejta bejwiħet u jħor xarun offs għal dawk il-lockdowns il-bord tal-kumpanija taħna kien deċiżjoni il-li ma niċċarġaw xrenti l-retailers taħna. Għal kem kienu diju kontraktuali kien hemm deċizjoni li ma iġu iċċarġati biex nissapport jawom tru dak il-periodu li kien verament diffiċ li għal jom. Għalura, ovvjament, issa 2022 kienet iza l ewwel sena komplu talina li jina għara li bdejna noħorġu minn pandemija U fi 2022 ġbarna revenue ta' sena sħiħa, jem element ta' fixed costs li fissrin ta' qabel n-qasmu jizu fuq aċar xurun hofs nej li u ovjament il-kumpanija bieqet xallas il-loms u d-dajn taħħa u dani jenu kol biex jonqos li maħx. u għalek kanna profitabilita jgħal It-tħul tal-kumpanija zditu koll, Edwin. Xwassal um, għal-dan no, u kif i-varja tħul tal-kumpanija? Eħe, aħna il-biznis taħna u għam madwar kirjiet. Iġi fi il-kirjiet u ma long term, għafna minna mu ma għal-periodu, per eżempju, taħ 15, jo 20 sena, u in-built f-daw agreements, ikollok mekanizmu ta' increases. Iġi firi lowel puntu għadak. Min sena l-ohra, il-kirjiet jo U da' s-sena wara l-ohra jibda l-effett. E, kifet lek fil-mistoqsijati fil għak għabel Nikolet, il-2022, reġet kienet l-owel sena kompluta, il-xol kien tajjeb, u għax ix xol kien tajjeb, l-kontratti tħana fjom element ta' turnover top-up nejdu Ġifiri, jekk l-inkwilini tħana uċertu li livelli ta' beħ, jgħatu. Addizzjonalment Addizjonalment fitka iktar iktar l landlord U fi 2022, għara sentajn li maġbarna xej mindi, rħġajna kienem improvement fil-biznis u rħġajna kene element taħwini sostanzjali m nejt il-li turnover top-up. Issa, dan laħħar jadwin kon għet nisimaw ħafna, ħafna, mux kon għet nisimaw ħafna, dwar l Environmental Social Governance. Il-kumpanija għandha pjanijiet u dan il Aħna Għifir, l-kussjoni tal-ISG ma bdejniex nħarsu la jajsa. Għifir, bdejna narawha minn s-snenilo, kiena d-diememmek, Horizon, u il-kumpanija diġa għamlet ħafna f-farijiet, għax kif qed għanan izu għu izu u daħna għu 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 ċertu għu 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 u for the foreseeable future. Li għam il-nas il-saġifiri, diġaħad naċertu mizuri, bdirna daw kollu tal kompless għal-LEDs. Introduċejna recycling tal-skart kollu. Dak li jista jiġi reused, jiġi reused kompletament. L-air conditioning taħna maduċ VRVs ma uwa kollu HVAC. Iċifiri n l-ilma il baħar n dak l-ilma, un-użawx bix niċirkolaw fil-ħuħienet, għall-inkas u kemm il-kumpless u kemm il-ħwienet. Mm -hmm. um, Ovjament għadna fil-bidu il-requisites il għall smis il-commission il tal-EU għadha ma konkretizzatomx, però da ma jfissirx um, li ma nkomplux bil-vjaċ, ġifiri minn ħafna studi fuq Energy Audits um, u dal-affarijiet, -kul u kull ma jmżon li jisir minnaħat għana bħala kumpanija, aħna u l-bord tal-kumpanija, Um, ewer hmm. mid-dmir taħna li namlu l-parti ta'na, l ambientu u u on a long-term basis, emma kan kunu għed mm -hmm. mm -hmm. um, il l Il-bord um, ta' diretturi ti proponi li jħallas dividend finali. Xin il-pozizjoni tal-bord fil-reguard ta' ta' dividend? Il-bord ta' għana semma kemm bil-darba li filosofija tiegħu li jħallas dividends regolari kemila li marret publika l-kumpanija di ħallasna zewġ dividends kull sena bleċezzjoni ta' zmin ta' covid fej il-prudenza kella tirbaħ fuq it qassi Ta' dividends ħabba. uħram situazzjoni. Kienu ċirkostanti mm -hmm. eċezzjonali u jħed kellu jħuvju fti differenti. Em, pero reġa għet jħiġi propost mil-bord dividend ta' 765,000 għall-approvazzjoni tal-AGM u l-intenzjoni tal-bord kifet l-ek ki li il-performance il mm -hmm, mm -hmm. u rizultati tal-kumpanija jippermettu hija li il-definenzju komplu jitasmu. Edwin, pjanijiet tal-kumpanija din is sena u għasling li liġejjin? Eh, pjanijiet għan għanna għafna għifiri n investu fil affarijiet tal, tal isg li għadna kif il-referejna li jom, għan pjanijiet u għal sostanzjali li għajibda dis-sena u jkompli fil-bitu fil fil tal dihla Ovjament, l ikbar pjanta għana u għalli nipqaw ċentru relevanti għandis, ċentru li nisir iddu izurruħu għallura għan investu biex nżommu dak il-post li għanna l-lum fissu, ovvjament, jek tiġi xie opportunità ta' xie tkabbir inħarsu li għaw Grazie ħafna Edwin tal l-informazzjoni li tajtna u tal li oġbog tkun l-lum. Bek wasalna fit-tmim ta' programmi ħor ta' flusekin pal-dajem nishtiqni ringrazja l-producers tal program New Age Media, li l crew tekniku ta' Net Television, ringrazja għafna l-sponsors tijaw fuq kollox l-kom tal-li segwituna. Jina mel-appuntament kom għal-ġimma diħla. Saħħaw, grazzi.